Fir-rapport finanzjarju annwali għas-sena 2018, l-Arċidjoċesi ta' Malta irreġistrat żbilanċ ta' €137,000 minkejja żiediet f'donazzjonijiet. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet f'Dar Ġesu Nazzarenu iż-Żejtun li magħtula ingħat li l-iżbilanċ irreġistrat kien riżultat ta' kważi €3 miljun żieda f'pagi għal aktar minn 1200 impjegat f'aktar minn 100 entità. Ingħat li matul is-sena li għaddiet l-Arċidjoċesi kellha tħaddem iktar persuni fuq bażi full-time fid-djar ta' persuni b'diżabilità, fl-iskejjel tal-Qalb ta' Ġesu u tas-Seminarju u fil-Kurja tal-Arċisqof. Is-Segretarju Amministrattiv tal-Arċidjoċesi ta' Malta, is-Sur Michael Patros, spjega li matul din is-sena żdiedu 62 impjegat fuq bażi full-time, b'ħafna minnhom imorru fil-Kurja tal-Arċisqof u fid-Dar tal-Provvidenza. L-Arċidjoċesi reġistrat żbilanċ ta' 138,000 fis-sena l-oħra qabel ma surplus is-sena ta' qabel. Dan kien riżultat għaliex żidna s-salarji, għaliex żdiedu l-ħaddiema fl-Arċidjoċesi, figura ta' netta ta' 60 ruħ. Dan fil-waqt li parti sostanzjali oħra mill-ispejjeż huma marbuta ma' proġetti kapitali ta' restawr u konservazzjoni tal-patrimonju ekleżjastiku, spejjeż li ammontaw għal madwar €4 miljun. Ir-riżultati finanzjarji għal din is-sena juru wkoll li dħul għall-Arċidjoċesi ta' Malta żdied biktar minn €2 miljun. Dan huwa rifless fil-ġbir mill-parroċċi u d-donazzjonijiet li nataw lill-Knisja li żdiedu b'mod marġinali. Id-donazzjonijiet u l-kullazzjonijiet mill-parroċċi komplew jiżdiedu, però rajna tnaqqis fil-wirtijiet. Intant, il-Kurja tal-Arċisqof ukoll irreġistrat żbilanċ ta' kważi €1,400,000 wara tqassim ta' sussidji ta' kważi €1,000,000 lill-entitajiet tal-Knisja. Is-sussidji mogħtija mill-Knisja żdiedu b'aktar mid-doppju għad-djar tal-anzjani tal-Knisja fejn jgħixu 353 anzjan u anzjana għal ftit anqas minn €500,000. Patros ħabbar ukoll li fl-aħħar jiem ġie ffirmat ftehim mal-Gvern biex jiġu ffinanzjati l-ispejjeż għat-tmexxija tad-djar tal-anzjani. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.